In-negozji Maltin ma jridux jaħdmu f'qafas ta' ekonomija ta' reputazzjoni dubjuża, iżda jridu li isem Malta jitnaddaf immedjatament. Hekk qalet il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji fis-Sqarrija fejn fakret ukoll kif il-membri tagħha kellhom jinvestu ħafna u jagħmlu sforzi kbar wara li pajjiżna sapruħu taħt l-iskrutinju tal-awtoritajiet internazzjonali. Il-Kamra qalet li fl-aħħar snin li tmexxi negozju f'pajjiżna saret diffiċli, iżda dan mhux xejn meta mqabbel mal-isfidi li qed jistennew li jiffaċċjaw biex joperaw la darba pajjiżna ġie grey listed. L-isqarija tajt li hu importanti ferm li wieħed jifhem se jkun l-impatt ta' dan kollu u li jiġu indirizzati l-problemi veri li tefgħu lil pajjiżna f'din is-sitwazzjoni. Il-Kamra Negozji Żgħar u Medji qalet li l-membri tagħha jinsabu mħassbin li min qed ifassal il-politika f'pajjiżna se jibqa' dej fl-istess triq u jkunu dejjem in-negozji li jibqgħu ibatu l-konsegwenzi għall-aġir deplorabbli tal-ftit. Min-naħa tagħha matul il-programm NetLife, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb qalet li m'hemmx dubju li f'ċirkostanzi bħal dawn iridu naħdmu fi front komuni għax li hemm bżonn isir għandu jsir malajr u mingħajr aktar tkaxkir tas-saqajn. Importanti li partikolarment fuq livell internazzjonali ikonna front wieħed. Ġifieri biex inkunu kredibbli rridu naqblu bejnietna fuq dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin u dak li se nagħmlu biex nindirizzaw dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. M'hemmx dubju fuq din. Marisa Xwireb komplet li ilu jinħass is-sentiment li stajna niġu grey listed, iżda isu kulħadd baqa' jittama li dan ma jseħħx għax aktar mandumu fuq il-grey list, aktar jista' jkun hemm riperkussjonijiet permanenti. Komplet li l-azzjonijiet li ttieħdu fl-aħħar sentejn fissru spejjeż ġodda l min jopera f'pajjiżna. Għaldaqstant issa rridu nifhmu nindirizzaw is-sitwazzjoni bl-aktar mota li għall-pajjiż. Fil-waqt li tenniet li hu importanti li rapport finali tal-FATF jitqassam u jkun diskuss mal-stakeholders kollha mill-aktar fis f'sens ta' kunsens nazzjonali, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ spjegat xi jfisser dan ir-rapport. Ti se jkollok banek li minn pajjiżi oħra li jirrifjutaw li jibgħatu transazzjonijiet jew li jirċievu transazzjonijiet minn kontijiet f'Malta għax Malta grey listed u meta inti bank barra minn Malta tiddilja ma' flus li jkunu ġejjin minn Malta ħajtkun sottomessa l-iktar sorveljanza għaliex qed tiddilja ma' pajjiż li huwa grey listed. Ġifieri dawn ikunu ir-reperkussjonijiet fil-prattika. Il-waqt li qalet li l-Kamra ilha snin tagħti d-daqqatit tagħha spjegat li meta tkun tħobb lil pajjiżek tkun trid tirranġa l-ħażin li jkun hemm. Fl-istess programm ipparteċipa wkoll il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella li qal li l-obbligu ta' kulħadd li nħallu lil uliedna pajjiż aħjar milli sibni aħna. F'xi ħin forsi ma' żmien għedna li ċertu valuri mhumiex importanti l-aqwa li fl-aħħar mill-aħħar tagħmel il-flus. Tajjeb, però le. Il-valuri ta' serjetà f'dal każ tajjeb, il-valur ta' trasparenza, il-valur tal-governanza tajjeb, il-valur tad-demokrazija li tħalli l-istituzzjonijiet ħielsa u jaħdmu kif sewwa u xieraq tajjeb, huma importanti daw il-valuri li jerġgħu jiġu injettati fis-soċjetà tagħna biex aħna nkunu nistgħu ngħidu verament qegħdin naħdmu mhux biex noħorġu mill-lista griża imma biex nkunu qegħdin nibnu reputazzjoni dejjema għalina u għal-uliedna. Feku għal-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, Joseph Vella appella lill-Gvern biex jara kif se jinkludi lil kulħadd għax din hi kwistjoni nazzjonali. Il-governanza hija fidejn il-Gvern minn qed qed imexxi, però din hija issue issa li saret nazzjonali u l-interess li nsolvuha bl-aħjar mod m'għandux ikun li l-Gvern jipprova jagħmilha waħdu, imma rrid jara kif he ropes in lill-partiti politiċi, lill-oppożizzjoni, lill-imsieħba soċjali, tajjeb, lill-awtoritajiet. F'din il-każ din hija issue mhux ta' partit politiku, din hija issue nazzjonali. Sawhekk jista' joħroġ il-Partit Laburista u jgħid din issue tagħna lkoll. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers fakkar kif il-Union ilha snin tajt li hemm bżonn isir xi ħaġa u għalhekk iħossu ferm irrabjat. Madankollu jħoss li kulħadd għandu jirrikonoxxi l-ħtieġa li jsir xi ħaġa u tenna li mhux lakemm pajjiżna jitneħħa mill-grey list iżda reputazzjoni trid tinbena mill-ġdid wara li kienet ħadet iż-żmien biex tinbena għal kif konna nafuha ftit ta' snin ilu. Għax fil-waqt li l-iskandli kollha li smajna fl-aħħar 8 snin kienu daqqa kull darba li reputazzjoni, dan ir-riżultat tal-FATF kien id-daqqa finali.
Josef Vella qal quddiem dawn l-isfidi kollha is-settur bankarju infena b'regolamenti ġodda li qed iħallsu għalihom il-poplu kollu.